Tancred Tabone, Sammut, Francis Portelli u Anthony Cassar tresqu l-qorti brabta mal-iskandlu taż-żejt, iżda għandhom xi ħaġa oħra komuni. L-erba' li huma kellhom numru ta' kontijiet flimkien fl-Iżvizzera. Meta l-ħadd filgħodu komplew joħorġu dettalji brabta ma' Swiss sar magħruf li Tancred Tabone kien tax xjifhem lill-bank HSBC f'Ġinevra li kien kważi ikkonkluda ftehim kbir brabta ma' provvista ta' petrol u ilma. Dawn id-dettalji ġodda joħorġu minn noti li kellu l-bank u dettalji dwarhom kienu pubblikati minn The Malta Independent. Kien stmat li dan il-kuntratt seta' kellu valur ta' $300 miljun Amerikan. F'dan il-bank Tancred Tabone kellu żewġ kontijiet fil-perjodu bejn l-2006 u l-2007. F'kont minnhom kellu $1.9 miljun u fl-ieħor $1 miljun. Meta kuntattjata mill-Gazzetta, l-avukat Tabone qalet li Tancred Tabone awtorizza lill-awtoritajiet Svizzeri biex jgħaddu l-informazzjoni meħtieġa lill-awtoritajiet Maltin. Dan l-investigazzjoni li għaddejja f'każ kriminali li hemm pendenti fil-konfront tiegħu fil-qorti. Min dokumenti ta' SwissLeaks jirriżulta li Sammut, l-eks kap eżekuttiv tal-kumpanija pubblika MOBC, u assoċjat ma' kontijiet bankarji Svizzeri li laħqu l-valur ta' ftit inqas minn $4 miljun. Fil-waqt li Anthony Cassar u Francis Portelli kellhom kontijiet ta' valur ta' $2.1 miljun u $1.9 miljun Amerikan rispettivament. Brabta ma' SwissLeaks kien hemm żvilupp importanti fl-aħħar jiem meta l-Gvern Malti kiseb kopja tal-lista brabta ma' pajjiżna mingħand il-Gvern Franċiż, xi ħaġa li se tiġrat snin ilu iżda amministrazzjoni preċedenti qatt m'għamlet talba simili.